F'Mater Dei bdiet l-ewwel fażi sabiex jinbidlu ċ-chillers tal-isptar, fejn sa tmiem din il-ġimgħa ser jinqalgħu l-antiki u jitpoġġew 8 ġodda li jaħdmu b'sistema teknoloġika b'aktar effiċjenza u li tikkonsma anqas elettriku. Ma' One News, l-Inġinier Edward Kawki spjega f'aktar dettall dwar l-irwol ta' dawn iċ-chillers fl-isptar Mater Dei li kull wieħed minnhom mingħajr ebda tagħmir ieħor jiżen 7260 kilogrammi. Hawnhekk l-isptar għandhom sistema fejn bażikament jiċċirkolaw ilma kiesaħ. Approssimattiv it-temperatura tal-ilma tkun bejn 7 u 9 gradi. U dawn iċ-chillers, dawn il-magni l-ġodda anke l-qodma li qed taraw, preċiżament ikesħu l-ilma u mbagħad b'sistema ta' pompi dal-ilma kiesaħ jiġi ċirkulat mal-isptar kollu. Jiġifieri l-arja kondizzjonata mill-ilma kiesaħ tiġi. Sal-aħħar ta' din is-sena, mistennija li jinbidlu 16 il-chiller li hemm fl-isptar Mater Dei li jikkonsistu f'14 il-chiller ta' arja kiesħa u 2 chillers oħra li joffru sistema ta' ilma kiesaħ. U għaldaqstant man-numru li hemm bħalissa mistenni li jiżdied chiller ieħor ħalli bekk ilaħħaq mad-domanda li hemm bżonn. One News tkellem mal-Inġinier Ramon Tabone li huwa nkarigat mill-proġett fejn indika l-ħtieġa għal din il-bidla. Dal-aħħar speċjalment is-sjuf li kellna is-sajf ta' qabel kellna problemi għax ma bdejniex inlaħqu minħabba li ovvjament il-chillers li għamlu żmien tagħhom jibdux jagħtuk il-capacity li suppost jagħtu, ovvjament bi prodott ġdid ħajkonna kapaċità aħjar ta' cooling għall-isptar. Dawn iċ-chillers li qed isiru b'investiment ta' 6.5 miljun euro mistennija li jservu għal 15-il sena. Għaldaqstant, il-kuntrattur inkarigat minn dawn iċ-chillers huwa obbligat li jipprovdi l-manutenzjoni kollha u kontinwa li hemm bżonn tul iż-żmien kollu. Dan ser isir permezz ta' apparat tal-apposta li jħares kif ukoll jikkontrolla s-sistema li tikkontribwixxi lejn monitoraġġ kontinwu u fl-istess waqt tkun iggarantita l-effiċjenza ta' tħaddin ta' dan l-apparat ġdid. Permezz ta' din l-inizjattiva, dawn iċ-chillers għandhom sistema rivoluzzjonarja li ser twassal sabiex it-temperaturi jlaħqu massimu ta' 55 gradi Celsius. Id-direttur tal-Inġinerija fl-Isptar Mater Dei, Noel Bsajla, għalli kollox huwa għaddej skont kif inhu ppjanat. Bħalissa din naqalaw chiller, lajna chiller antik u npoġġu wieħed ġdid minn floku. Sewwa, tinvolvi ħafna pjanijiet u ħafna loġistika. Imma sissa għaddejjin skont kif inhu ppjanat. Qasir żmien, iċ-chillers li diġà twaħħlu mistennija li jinxtelu sabiex isiru l-eżamijiet kollha neċessarji fejn eventwalment dawn jibdew jitħadmu.